Inawgurat minn Gvern Nazzjonalista fl-2013, iżda matul l-aħħar snin tħalla f'telqa totali. Din hija sitwazzjoni li nsab fiha l-Ormi Sports and Fitness Park, playing field li jinsab tefa' ta' ġebla l-bogħod mill-iskola primarja ta' San Bastian f'Ħal-Qormi u li fih diversi ġenituri jieħdu lil uliedhom b'mod regolari. Iżda fl-aħħar xhur dan il-post sar tant perikolus li ħafna huma serjament inkwetati dwar is-saħħa tat-tfal tagħhom, filwaqt li oħrajn ilhom żmien ma jiffrekwentaw dan il-post propju minħabba l-istess raġuni. Dan il-post jaqa' taħt responsabilità ta' Sport Malta u diversi ġenituri ilhom żmien twil jgħaddu l-ilmenti tagħhom ma' din l-entità rigward il-perikli u l-iżdingar fil-playing field. Waħda mill-ġenituri kitbet fuq Facebook illi wara xahar il-fens għadu ta' periklu. Xbajt nibgħat messaġġi wiemes biex dan is-suppost playground li jinsab fi triq Manuel Dimek f'Ħal-Qormi jingħalaq sakemm jirranġawh, kitbet dillhom u jekk jiġri xi ħaġa insistiet li mhux se tkun fuq il-kuxjenza tagħha. Oħrajn qed jistaqsu meta se jinbarraw dan il-post pubbliku u jneħħu kull periklu li hemm. Filwaqt li residenti li tkellmu ma' Net News qalulna li l żmien twil jibatu ilmenti lill-Kunsill Lokali u anke lill-Ministri tad-Distrett.